Wara l-elezzjoni ġenerali tal-2026, il-fotografu ta' Media Link Joseph Galja ġabar l-aqwa ritratti li ħa matul il-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista fi ktieb. Il-ktieb blisem il-kampanja elettorali tal-elezzjoni ġenerali 2026 mill-NTTI jikonsisti minn il-fuq minn 500 ritratt kollha miġbura f'200 paġna. Liba ritratti jittieħdu f'numru ta' avvenimenti tal-Partit Nazzjonalista li saru madwar Malta u Għawdex tul l-elezzjoni fosthom mass meetings, mass release, konferenzi fost ħafna oħrajn. Net News tkellem ma' Joseph Galja fejn fi ftit kliem għalilna minn fejn ġietu din l-idea u għalilna kif wara li ġiet fit-tmiema l-elezzjoni ġenerali u beda jażel ir-ritratti u iddeċida li minflok jiżviluppahom wieħed jaqadhom f'forma ta' ktieb. Minn hemmhekk bdejt niġbor ir-ritratti u bdew tilgħin ammont sostanzjali ta' ritratti fir-realtà. U saqsejt ħabib tiegħi l-Alex Vassallo rigward jekk jipprintjaw ħolix dejjem kien jgħidli ejja nipprintjaw xi ktieb, ejja nipprintjaw xi ktieb. U għatlu jien kull marrit 4 kopji, 5 kopji, għalija tlu u daqshekk. Għalli inti għamlu tijuri. U bdejt għaddej u minn 4 paġni spiċċa 200 paġna da. Joseph għalilna li meta lesta dan il-ktieb ta' kopja lil kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg u xi wħud mill-persuni li jaħdmu qrib tiegħu li aktar tard staqsew jekk xtaqx li dan il-ktieb jiġi ippubblikat. Battajt kopja lil kap u xi 2-3 oħra minn nies li huma madwaru. U minn hemmhekk oriġinat l-istorja li hu saqsewni jekk irridux nippubblikawh. Tilhom għamlu intom f'idejkom u minn hemmhekk ħarġet l-idea ta' dan il-ktieb. Permezz ta' dan il-ktieb Joseph Galja irnexxielu joffri wkoll xhieda viżiva ta' mumenti mill-isbaħ li se jibqgħu imnaqxa fil-memorja ta' ħafna.